Dik li kellha tkun ġurnata bħall-oħrajn spiċċat fit traġedja għal raġel ta' 59 sena mill-Fgura. Dan hekk kif għall-ħabta tad-9 ta' 3 filgħodu huwa waqgħoli ta' madwar 3 solari minn fuq il-bejt ta' residenza tiegħu stess fit-triq il-ġojjin fil-Fgura. Mal-waqa huwa spiċċa fit-triq fuq il-bankina quddiem garax li jinsab taħt id-dar fejn kien jgħix. Mal-ewwel issejjaħ tim mediku sabiex jassisti lill-vittma, iżda r-raġel ġie ċertifikat mejjed fuq il-post. Iktar tard waslu numru ta' pulizija kif ukoll esperti forensiċi sabiex jastabilixxu eżatt x'wassal biex ir-raġel jaqa' minn fuq il-bejt fejn jidher li ma kienx hemm terzi persuni involuti hekk kif fil-ħin tal-inċident ir-raġel kien waħdu. Stqarrija uffiċjali maħruġa mill-pulizija aktar tard ikkonfermat li l-inċident seħħ waqt li r-raġel kien qed jagħmel xi xogħol ta' tikħil fir-residenza tiegħu għalkemm filmati mill-kameras tas-sigurtà li jinsabu fl-inħawi se jgħinu fl-investigazzjoni biex tkun determinata id-dinamika tal-każ. Dwar din it-traċedja infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat tal-Aqsa Gabriella Vella filwaqt inħattru diversi esperti sabiex jassistu.